Nelson Mandela kien l-ewwel kamp iswed tal-istat tal-Afrika t'isfel u l-ewwel wieħed president f'elezzjoni demokratika rappreżentattiva tal-popolazzjoni kollha tal-pajjiż. Il-gvern tiegħu ffonka fuq iż-żgħar mar tal-politika tal-apartheid, il-politika ta' segregazzjoni u diskriminazzjoni fuq il-bażi tar-razza billi rawhem ir-rikonċiljazzjoni razzjali. I have fought a very firmly against white domination. I have fought very firmly against black domination. I cherish the ideal of a new South Africa where all South Africans are equal. Kien f'Novembru tal-2009 li bri rikonoxximent tal-kontribut ta' Mandela għall-kultura tal-paċi u tal-Helsin, l-Assembleja Ġenerali tan-Nazzjonijiet Uniti iddikjarant jum għeluq sninu 18 tal-Ulju bħala l-jum internazzjonali ta' Nelson Mandela. Dan il-jum huwa maħsub biex jonora l-wirt tal-ex-President tal-Afrika t'Isfel u l-valuri tiegħu permezz ta' volontarjat u servizz fil-komunità. Jum Mandela huwa sejħa globali għall-azzjoni li tiċċelebra l-idea li kull individwu għandu seta' li jitrasforma d-dinja il-kapaċità li jagħmel impatt. Il-messaġġ tal-kampanja li ssir f'Jum Mandela huwa biex jittieħdu azzjonijiet li jaqdu lin-nies madwar id-dinja biex jiġġieldu l-faqar u jippromovu l-paċi, ir-rikonċiljazzjoni u d-diversità kulturali.